27 ta' Ottubru San Frumenzju, isqof ta' Aksum u Apostlu tal-Etjopja. Miet għal ħabta tas-sena 383. Frumenzju u ħuħ Edesju Griegi minn Turu, meta kienu għadhom tfal marru għamlu vjaġġ ma' tzijjuhom u l-għalliem tagħhom, Metropju lejn l-Etjopja. Waqt li kienu sejrin lura, daħlu f'port tal-Baħar Aħmar għal provviżjonijiet. In-nies tal-inħawi qatlu lil kulħadd, ċorma u passiġġieri, minn barra l-żewġ titfal li kienu jistudjaw taħt siġra. Ħaduhom bħala ilsira lis-Sultan ta' Aksum fit-Tigre. Oġbuh bl-imġiba u bix-xjenza tagħhom, hekk li wara ftit ħatar liż-żgħir Edesju bħala koppier u lil Frumenzju bħala segretarju u notar tal-istat. Ftit qabel ma miet, is-sultan tagħhom tuhom il-ħelsien, iżda reġina li baqgħet reġġenti talbithom biex jibqgħu fil-pajjiż ħalli jgħinuha trabbi sew lil prinċep u tamministra l-affarijiet. Baqgħu u bdew ixeldru r-reliġjon Nisranija. Bdew biex jistiednu negozjanti nsara jiġu jagħmru fil-pajjiż u jiksbulhom il-privileġġ biex jistgħu jipprattikaw ir-reliġjon bla xkiel. Imbagħad bil-kelma u bl-eżempju tagħhom bdew ukoll jikkonvertu lil pagani. Meta żagħżugħ sultan Abrea ħa rridni fidejh, Edesju mar lura pajjiżu f'Tiru, fejn sar Assis. Iżda Frumenzju li l-konverżjoni tal-Abissinja kienet ferma l-qalbu, waqaf Lixandra fejn talab lil San Atanasju biex jibgħat isqof u xi saċerdoti biex jissuktaw il-konverżjoni tal-pajjiż. San Atanasju ataħħa li ħadd ma kien aħjar minn Frumenzju nnifsu għal dan l-iskop, għalhekk ikkonsagrah isqof bejn is-snin 340 u 346. Hekk bdiet id-dipendenza tal-insara mill-Knisja tal-Ixandra. Frumenzju mar lura Aksum u għamel bosta konverżjonijiet, waqqaf hemm is-sedi tiegħu ta' isqof, għammet lis-sultan u lil ħuħ Asbeħa, bena ħafna knejjes u xeret ir-reliġjon Nisranija mal-Etjopja kollha. Iż-żewġ aħwa Slaten kienu minn tal-ewwel bil-ħeġġa u d-devozzjoni tagħhom, huma meqjumin bħala qaddisin fil-kalendarju tagħhom. L-Imperatur Kostanzu Arjan għamel li seta biex ixewwex lis-Slaten kontra Frumenzju, iżda dawn ma emnuhx. Meta l-qaddis miet mis-sena 383 il-poplu taħ it-titlu ta' Abuna, ġifieri missierna. Il-missier tal-paċi, dan it-titlu ta' Abuna għadu jġibu sal-lum il-primat tal-Knisja Xizmatika tal-Abissinja. Jingħad li San Mattew kien l-ewwel li evanġelizza l-Etjopja, iżda Frumenzju huwa magħruf bħala l-Apostlu ta' dak in-nazzjon minħabba l-effettività tiegħu biex jikkonverti n-nies għall-fidi. Jingħad li d-Djoċesi Bikrija ta' Louisiana osservat il-festa ta' San Frumenzju fl-1700, possibilment bħala rikonoxximent għall-iskjavi Afrikani t'hemmhekk. Il-personalità, ix-xogħol u l-ħajja venerabbli ta' San Frumenzju jagħtuna l-opportunità li nenfasizzaw dan li ġej. L-ewwel nett li f'ħajjitna xejn ma jiġri b'kombinazzjoni. Alla huwa dak li jiddiriġi l-istorja kif ukoll il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna, iżda mingħajr ma jikser jew joħdilna l-libertà tagħna. L-avveniment apparentement sfortunat tan-nawfraġġju u l-jasar ta' San Frumenzju saru ir-raġuni biex tibda ħidma missjonarja serja fil-pajjiż kbir tal-Etjopja. Inċident sfortunat imma li kien il-kawża għall-evanġelizzazzjoni u s-salvazzjoni ta' ħafna. Alla jaf kif jibdel il-mor f'ħelu. Jekk aħna nibqgħu paċenzjużi f'mumenti ta' tfixkil u falliment,
dawn jistgħu jkunu kawża ta' barka kbira għalina u jew għall-oħrajn. Ovvjament biex aħna nemmnu dan, irridu nagħmlu qatt ta' fidi. Li tgħix bil-fidi ma jfissirx li tifhem lil Alla imma li tafdah għax temmen li jħobbok. Dan l-istess kif ikunu it-tfal żgħar ma jifhmux kull ħaġa li jgħidu u jagħmlu l-ġenituri tagħhom, imma fil-fond ta' qalbhom jafu li jridulhom il-ġid, għalhekk jafdawhom kompletament. Il-fidi hija propju esperjenza ta' Alla l-ħaj. Aktar ma dduq mill-benna ta' dan il-missier ħanin, aktar il-fidi tiegħek twasslek biex tistqar li mhux biss temmen fih imma tafu u għalhekk tafdah b'għajnejk magħluqa. Irridu naslu nintelqu f'idejh b'telqa bħal dik ta' tarbija f'ħoġor omma, kif jgħidilna Salm 130. Meta ninħakmu mill-maltempati tal-ħajja, xi drabi ġieli nibdew nitilfu l-fidi, imma meta xitla jaħkim ar-rieh hi b'mod naturali tniżżel eruqa fil-font biex ma tiċċaqlaqx. San Pawl juża dan l-istess eżempju meta jwissina u jgħidilna niżlu eruqkom fi Kristu, ibnu ħajjitkom fuqu, issaħħu fil-fidi. Kolossin kapitlu 2 vers 7. U għatajab li aħna nuri lill-Alla bil-ħtiġijiet tagħna waqt it-talb, imma mbagħad irridu bil-fidi nemmnu li Alla li jismana żgur jagħtina mhux dejjem dak li nitolbuh imma żgur dak li għandna bżonn u meta ikonna bżonnu. Tajduli, mela mhux kulħadd jaf x'għandu bżonn? Ħalluni ngħidilkom, wieħed jaħseb li jaf x'għandu bżonn, imma żgur li l-moħħ ċkejken tagħna mhuwiex daqs dak ta' dak li ħalaqna u għax ħabna fdina, għalhekk huwa ovvja li Alla jaf x'għandna bżonn aktar milli nafu aħna. Il-problema hi jekk aħniex se nibqgħu immorru għandu fit-talb u naftawh waqt li nistennewh jagħmel xi tip ta' bidla fis-sitwazzjonijiet ta' ħajjitna. Issib min jgħidlek li jekk Alla jagħtih dak li jrid u mbagħad jersaq lejh u jibda jemmen fih. Jekk se nażlu li nibqgħu norbtu il-fidi tagħna ma' xi bidla li nixtiequ li ssir, probabbilment li qatt mhu se nikbru fil-fidi għax Alla jimxi magħna propju bl-oppost u jrid il-fiduċja tagħna. Iridna inħalluh imexxina bħal tfal żgħar. L-akbar miraklu li għandna nfittxu huwa il-bidla tal-qalb. Din il-meravilja hija xogħol tal-mulej fil-qlub ta' dawk li qed jippruvaw jintelqu kompletament f'idejh. U int, f'min qed tpoġġi l-fiduċja u t-tama tiegħek? It-tieni, kull proġett fil-Knisja għandu jsir bil-permess u l-kunsens tal-isqof jew tal-kappellan jew ta' xi ħadd ieħor li jkun inkarigat fil-parroċċa fejn tkun se ssir xi attività. Tkun xi tkun, dak li jsir mingħajr il-barka tal-Knisja ma jitberikx minn Alla u ma jkollux tmiem ħieni u ma jipproduċix riżultati tajbin. Wieħed jista' jara fl-imġiba kollha ta' San Frumazju personalità dinamika b'żelu ispirat, imħabba għal Alla u għan-nies u mentalità ekklesjastika. Huwa ma bediex ix-xogħol missjonarju tiegħu skont il-fema tiegħu biss. Huwa iltaqa' ma' San Atanasju u għamel skont dak li talbu u bekk irċieva l-barka. Kemm hu importanti li ma naqbdux u nagħmlu kull ma jiġina f'moħħna, imma li nuru femietna lil xi saċerdot għaref jew lil kappellan tal-parroċċa jew lil xi ħadd ieħor li jista' jagħtina direzzjoni, permess jew awtorità flimkien mal-barka ta' Alla fuq il-proġetti tagħna. Ikunu kemm ikunu tajba u qaddisa qatt ma għandna nkunu prużuntużi u nagħmlu li jfettlilna għax nistgħu nkunu qed nagħmlu aktar ħsara milli ġid. U int titlob parir jew pariri mingħand xi ħadd għaqli u li jimxi mas-sewwa biex tħalli li tiġi iggwidat jew iggwidata f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-avvanz spiritwali tiegħek jew ta' dawk fdati f'idejk? Jekk le, itlob lil mulej jilluminak għand min tista' tmur u forsi lil min tista' tagħżel bħala direttur spiritwali tiegħek, hekk kif għamlu il-qaddisin.
Talba. Itlob għalina, Aziz San Frumazju, biex aħna wkoll nikbru fejn ġejna mħawla. Int kont għadek tifel żgħir f'artijiet strambi u pagani, imma għamilt l-aħjar li stajt fis-sitwazzjoni li sibt ruħek fiha u wassalt il-verità u l-ħajja f'dik l-art abbandunata qalb nies mitlufa. Nitolbu biex bl-interċessjoni tiegħek inwasslu aħna wkoll id-dawl ta' Kristu kull fejn nkunu, bit-tama li nkunu ta' ispirazzjoni għall-oħrajn biex huma wkoll jaslu biex jimxu wara Kristu. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.